Saint Teresa of the Roses, I will come to you each night, near the altar in the chapel. I will pray by candlelight. Saint Teresa of the Roses, won't you kindly hear my prayer? Give your blessings to my sweetheart and the love that we both share. Sister Teresa, insellimlek u nilqek għal-programm tagħna Santa Teresa tal-Bambin Ġesu tkellimna. Insejħu fostna Trinità Qaddisa fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Dadu ngħidu din it-talbet issemmija flimkien. U Alla tiegħi irrid inqiegħed it-tama tiegħi fik biss. La darba inti tista' kollox ħajjoġbok nissel fruħi din il-virtù li tant nixtieq. U sabiex nikseb din il-grazzja mill-ħniena bla istijak rid intenni ta' sikwiet u Ġesu ta' qalb ħelwa u umli għamel lil qalbi bħal dik tiegħek. Semmija inkomplu nipprofondixxu dawn il-ħsibijiet li l-qaddisa tagħna tenniet ftit xhur qabel ma ttajret lejn Ġesu il-maħbub waħdini tagħha. Qegħdin issa niltaqgħu ma' oħta Ċelin u naraw irnexxiela tikteb meta kienet kontinwament magħha bħala infermiera fl-aħħar ftit xhur ta' ħajjitha. Qegħdin fawwissu u Ċelin tgħid oħti kienet taħta f'kull okkażjoni. Aħna u nitħattu flimkien sabiex iċċaħħadni minni nnifsi u kienet iċċebbaħ ħajjitha ma' dik ta' żewġ tfal żgħar li kien hemm fi xbija kellhom xi xbija x'inkwatru ta' tfal żgħar. Qalet waħda minnhom kienet imċaħda minn kollox, mixja b'tunika bies fuqha u bla ma kienet iżżomm xejn f'idejha ħlif lill-oħta ċkejkna li kienet qiegħda tiġbidha minn idejha. Iżda din ma riditx timxi għax ridet tissokta taqta' l-fjuri għalkemm diġà kienet mobbija b'bukkett kbir li lanqas ħallilha idejha ħielsa. U Ċelin tajt ukoll jum minnhom qalt li din l-istorja żgħira darba waħda kien hemm sinjorina li kellha l-għana kollu tad-dinja li għamilha nieqsa minn kull ġustizzja minħabba li kienet marbuta wisq miegħu. Din kellha huwa żgħir li ma kellu xejn tiegħu u b'dana kollu. Kellu kollox bil-kotra. Dan it-tifel xkejken marat u qal lill-oħtu Sinjorina, jekk trid titfa' fin-nar il-għana kollu tiegħek li qiegħed iħawdek daqshekk, inti tkun lil bobone tiegħi waqt li twarrab it-titlu ta' sinjorina li għandek. U meta jiena nsib ruħi fil-pajjiż tal-għaġeb li dalwaqt ikolli mmur fih nerġa' niġi sabiex nieħdok miegħi għax jien tkun għext ħajja fqira bħali bla ħafna tħassib żejjed għal għada. Isimgħu eżis semmija ta' xtalim qed ittina din il-qaddisa. Ngħixu bla tħassib għal għada. Itkompli tgħidilha, is-sinjorina fehmet li huwa żgħir kellu raġun saret fqira bħalu li tiġġib ruħha ta' għaddejja miegħu u ma kienitx aktar tinkwieta bix-xewqa għalana li tgħaddi malajr u li hi kienet tefet fin-nar. Huwa żgħir żamm kelmtu ġie għaliha meta sab ruħu fil-pajjiż tal-għaġeb fejn Alla huwa s-Sultan u l-Verġni mbierka is-Sultana u tnejn li huma jgħixu għal dejjem fuq irkubtejn Alla. Dan huwa l-post li għażlu għax billi kienu hekk fqar ma kellhomx il-ħila li jistħoqqu xi tronijiet. Fil-fatt eżis semmija kellhom l-aqwa tron għax il-kumpan u tron tagħhom kien Alla. U Ċelin tgħid f'okkażjoni oħra waqt li semmiet mill-ġdid din iġbija taż-żewġ tfal żgħar u flimkien magħhom is-sit tad-dar li ma kien jonqsu xejn qalt li Sinjorina Anja wisq ħafna blanzuni tal-wart, ħafna safar tal-għana biex jannula f'widnejha, fardal, settar kċina,
pakketti żgħar. Dan il-kliem kien imnebbaħ lil Teris. Min silta tal-ħajja tal-eroj tagħha Theophan Van Art kienet tħobbu ferm. Fej l-awtur faħru b'dan il-mod qal kellu blanzun tal-ward fuq xuftejh u għasfur tal-għana ma' widnejh. Lejla minnom tajt Ċelin meta rat ninneħħi l-libsa minn fuqi u rid ħasra l-ħwejjeġ goffi li nużaw u waqt li użat kliem tad-daħ li kienet semet qalet bleħenoli. Imsejkna f'qajra kemm inti fqira. Imma mhux sejra tibqa' dejjem hekk oqgħod fuq kliemi. Msejkna f'qajra kien laqam ieħor li kienet tatni tkompli tajt Ċelin. L-għada din Terezin qalet lill-uħta Ċelin hekk. Meta nkun fis-sema nieħu mit-teżori ta' Alla u ngħid dan għall-Mari, dan għall-Polid, dan għall-Leon dawn huma kollha ħuta u kollha sorjiet. U dan għax kejkna ħafna tiegħi Ċelin u waqt li nagħmel sinjal lil papa ngħidlu din issa hija l-aktar waħda ċkejkna għalhekk jeħtieġ naġlu immorru għaliha pa. Fil-għaxija tgħid Ċelin din uħti Teris qaltilha xi ħolma hekk qadet tgħidilha ħolma li kellha qabel ma mardet. U bdiet din il-ħolma. Ċelin, int kont qiegħda f'xatt il-baħar qaltilha flimkien ma' tnejn oħra li jien ma kontx naf min huma, ridu jieħdu rigba, imma kienu xħaħ wisq. Hekk li qalu li ridu jikru ħaruf minn flok ħmar sabiex it-tlieta li kontu titilgħu fuqu flimkien. Iżda, hekk kif rajtu Bobbi bit-tnejn l-oħra, int Ċelin qed li kont se timxi bla ma tirkeb. Il-ħaruf imsejken beda d-dej minn kull tfixkil, sakemm ma felaħx aktar u malajr waqa' mifni bit-tabija li kellu fuqu. Imbagħad, hekk kif dort mit-triq, rajt quddiemek kien ħaruf abjad ċkejken u ħelu tas-sew li joffrilek lilu nnifsu. Int f'daqqa waħda fimt li dan kien se jġorrok fuqu matul il-vjaġġ. Matul il-vjaġġ. Xi vjaġġu, il-vjaġġ ta' ħajtek qaltilha. Imbagħad il-ħaruf ċkejken is-sokta jgħidlek int taf li jiena rrid li qalbi tħabbat fik. Wara fimt kompli Teris li dan kien il-ħlas għall-imħabba li inti kellek lejn dawn it-tnejn meta entom b'kull mod bla ma gemgimt. Huwa proprju għalhekk li Ġesu innifsu ġie talilu innifsu lilek għażiża uħti Ċelin. U tħallna semmija fis-16 ta' Wissu, Ċelina u tajdinna. Meta bakkart ħafna dal-għodu, sibt l-għażiża uħti Teris, safranija u bla sura ta' xejn minħabba tbatija u l-uġieħ kbir li kella. Qaltli, Ċelin, id-demonju qiegħed madwari, minix naraħ imma nħossu, qiegħed jitturmentani, qiegħed iżommni bħal bit tal-ħadid sabiex ma jħallinix nieħu l-inqas mistrieħ. Qiegħed ikattarli id-batijiet tiegħi sabiex jarani nitlef kull tama u lanqas biss nista' nitlob aktar, nista' biss inħares lejn il-Verġni mbirka u ngħid Ġesu. Bad qalet kemm hija meħtieġa uħt dik it-talba tal-kompjeta fejn hemm miktub eħlisna minn kull fantażma ta' bil-lejl. U komplit Teris tgħid. Ċelin, oħt, qiegħda nġarrab xi ħaġa misterjuża. Sa issa soffrejt l-aktar f'ġenbi tal-lemin. Iżda Alla staqsini jekk ridx insofri xi ħaġa lik u jien mill-ewwel weġibtu li iva. U propju fl-istess ħin ġenbi tax-xelluk inħakem minnu ġieħ li ma jitwemminx. Qiegħda nsofri għalik Ċelin
u d-demonju dan ma jridux. Billi dan il-klim ħassejtu jidħolli fil-qiegħ qalbi tgħid Ċelin, battu xell ċema mbirka u ftit wara reġgħet ġiet il-kalma. Iżda b'dan kollu is-sofferenza ġdida f'ġisimha ma naqsitx. Minn dakinhar Therese bdiet issejjaħ ġenba tal-lemin il-ġenb ta' Therese u dak tax-xellug il-ġenb ta' Ċelin. Edin fl-20 ta' Awwissu Therese. Iddur lejn oħta Ċelin u tgħidilha, "O Iva, niġi biex nieħdok miegħi għax tiderek tas-sema meta tkun twajba." Iżda l-għada Therese tempħet muġuha u bla forzi ta' xejn, allura qalet lill-oħta Ċelin, "Kull meta ngħid qiegħda nsofri, inti jissokta oħt u għid wis aħjar. Billi jiena m'għandix il-forza meħtieġa, inti tkun qed tfisser dak li rrid ngħid." F'dan il-waqt tgħid Ċelin kellha nifisha hekk maqtuħ illi sabiex tkun tista' tieħu nnifs li tittenni kull darba. Qiegħda nsofri, imma bdiet tlum lilha nfisha Therese palli kieku dan kien gergir. Allura qalt li tgħid Ċelin sabiex jien nissokta ngħid wis aħjar. Hawn Therese trid tfisser eżis semmija li għalkemm qiegħda ssofri xtaqet li tgħid wis aħjar, ma felħitx. Wis aħjar trid tfisser li qed imbagħti imma basta għalik mulej. U fit-22 ta' Awwissu din Therese bleħen ħelu qalet, "Ċelin, Sinjorina ċkejkna tiegħi, inħobbok ħafna u hija għaxqa kbira għalija li qiegħda tieħu ħsiebi jint." U Ċelin tgħidilna għajtitli propja biex tgħidli dan. U jumejn wara Ċelin tgħid konna qegħdin inlabalbu bħal ftit kliem ta' tfal li l-oħrajn ma setgħux jifhmu. Semgħathom sister li hija l-infermiera ewlenija. Qalet b'ton ta' oġba kemm huma ħelwin dawn iż-żewġ tibniet żgħar bit-geġwiġ tat-taħdiet tagħhom li ma jiftehimx. Ftit aktar tard jingħet lil Therese, "Iva, kemm aħna ħelwin it-tnejn, imma fil-fatt inti l-waħdanija li inti ħelwa Therese, jien ħelwa biss meta nkun miegħek." U mill-ewwel weġbitni u qaltli, "Ewa propju għalhekk li jiena nfittxek biex inkunu it-tnejn ħelwin." U komplet, "Bobone tiegħi, Ċelin tiegħi, jiena inħobbok ħafna," qaltilha. U hawnhekk eżis semmija qegħdin fit-3 ta' Settembru. U Ċelin tgħidilna kont qiegħda quddiem iċ-ċumnija tal-infermerija u waqt li kont nara kif inqiegħed kollox f'postu tħawwat minħabba xi ħaġa li ma ġietx kif ritta. U Therese qalt li Ċelin, ebda nuqqas ta' mistrieħ tal-ispirtu. Issa tgħidilha toqgħodx tintilef wisq, titlifx il-paċi. U fl-istess jum, iżda mhux fl-istess ċirkostanza, u rejda il-ħsib tiegħi u għedt il-ħlejja baċ ikunu jafu li ħabbejna lil xulxin daqshekk, qalt li lanqas ħaq li toqgħod tixtieq li ħlejja jemnu dan. Dak li jgħod Ċelin huwa li hu hekk tassew u b'ton li ma jħalli ebda dubju s-suktat iva, imma la darba it-tnejn li aħna nkunu fuq l-irkubtejn ta' Alla tagħna. U tgħid Ċelin kellha mod taħlewwa kif tgħid dan il-kliem iva imma ekku dejjem biex ma taqtax għal poħta. Tgħid iva imma. Mbagħad din il-qaddisa daret lejn Ċelin u qaltilha oħt, jiena nħobbok u nibqa' nħarsek għal dejjem qaltilha.
Semmija qegħdin fil-5 ta' Settembru. U hawnhekk ċelin tgħidilna jien kont xħiħa ħafna mal-ħdud tiegħi għax fil-ħin liberu li kelli l-permess biex matulu nqiegħed wara xulxin in-noti li kont innizzel bil-għaġla fuq biċċiet ta' karti noti tal-klim li kienet tajt uħta, u għedt illum huwa ħadd moħli. Ma ktib xejn fil-pitat żgħir tagħna ta' tifkiriet. Qalt li Teris, oħt, toqgħodx tinwieta. Dan huwa l-qies tiegħek mhux dak ta' Ġesu tagħna. U fil-11 ta' Settembru din il-qaddisa biħlewwa kbira tajt, ċelin tiegħi, b'għadek x'aktar bobone, issa inti dik l-durbija fil-marda tiegħi u qiegħda tieħu ħsieb ta' tarbija li qed tmut. Waqt li daret lejn is-santa tal-Aziz Teofan tagħha qaltlu, bobone, ġifieri oħti ċelin trid tgħid, qiegħda tieħu ħsieb tajjeb ħafna ta' u kif inkun hemm fuq niġu nfittxu aħna tnej flimkien, sewwa? Tkellem lill-qaddiż di. U komplet. Jiena nħobb lill-boboni tiegħi ħafna imma ħafna u ħafna u meta nitlaq nerġa' niġi biex inroddi l-ħajr ta' kemm ħadet ħsibi tajjeb. Naraw kemm kienet rikonoxxenti lejn dawk li jduru biha. U aħna tajt kif inġibu ruħna. Kemm nirringrazzjawk lil dawk li jkunu qegħdin jieħdu ħsiebna. U tkompli waqt li ħarset lejja bil-ħlewwa tajt ċelin qalt li imma nerġa' narak u qalbek oħt qatt tifraħ u l-ferħ tiegħek ħadd ma joħodulek. U fis-16 ta' Settembru ċelin tirrakkonta u tgħid kont ngħadni kif waqgħet f'xi nuqqas meta qalt li bajnejha miftuħa beraħ. In xorta waħda għad tkun hemm ħdejja fis-sema fuq l-irkubtejn ta' Alla. Imqanqla ħafna tgħid ċelin għal dak kollu li kont qiegħda nagħmel għaliha bidmuħ f'għajnejha qalt li kemm għandi għax nibqa' nafulek imsejkna oħti ċelin għattara dak kollu li qed nagħmel għalik qaltilha. U l-għada 17 ta' Settembru ċelin tajt lill-oħta, ħammur inġiblek consolation żgħira u ġbitni le inti l-konsolazzjoni tiegħi għax consolation għal dawn is-sister kienu biċċiet żgħar tas-suf li kienu jitqasmu flimkien mal-ħwejjeġ tax-xitwa u peress li consolation li huma biċċiet tas-suf kif għedna u konsolazzjoni jaqblu Teris qaltilha ma rridx biċċiet tas-suf inti l-konsolazzjoni tiegħi ejja ħdejja. Kompliet ċelin tiegħi kemm hija ħelwa. Tieħu ħsibi tajjeb ħafna għad inħallasa ta' dan kollu. U fil-21 ta' Settembru ċelin tikteb din in-nota li ħarġet minn fomm il-qaddisa oħta li qaltilha biex ikollok min iħobbok hawn jien oħt u biex ikollok min ma jħobbokx żgur li mhux Alla taf minhu huwa d-demonju. U fil-21 ta' Settembru din il-qaddisa iddur lejn oħta ċelin u tgħidilha ma hemmx għalfejn tifhem inti żgħira wis u ċelin ridet tgħidli. Qalet li ma kellix għalfejn nifhem x'kien qiegħed jagħmel Alla ġewwa fija din il-qaddisa marida ferm is-semmija imma kontinwament toħroġ talim ta' siwi. Lil-ħuta u bihom illum trid tgħallem lilu lilek. Fil-25 ta' Settembru din il-qaddisa tgħid lill-oħta jien semmut din hija ħaġa żgura ma nafx meta imma żgur. U ċelin komplit tgħidilha min hemm fuq fis-sema inta tħares lejna mhux hekk kod mill-ewwel weġġbitni b'mod spontanju. Le, ninżel hawn ħdejkom. Araw hawn ċelin sa tgħidilna is-semmija. Kont inqum kemm il-darba matul il-lejl ukoll jekk ma kienx trid. Waħda minn dawn iż-żjarat rajt lil Aziza oħti żgħira bidejja marbuta u għajnejha merfuqa lejn is-sema. Qedtilha x'in tagħmel? Għandek tfittex tara kif torqod. Qalt li ma nistax norqod qiegħda nsofri wisq. Għalhekk qiegħda nitlob. Meta staqsejta x'qiegħda tgħidlu lil Ġesu weġbitni jien ma ngħidlu xejn biss inħobbu. Ara qed tallimna anki kif nitolbu is-semmija. Il-mulej tista' ma tgħidlu xejn biss toqgħod ħdeh ġas tħobbu u din hija l-aqwa talba.
Jienu mbagħad inkun dejjem inħobb ngħidlu proset u grazzi, tennuha, proset u grazzi. U ċelin terġa' tirrakkonta f'wieħed mill-aħħar jiem ta' ħajjitha waqt li kienet batuta ħafna talbitna bil-ħniena. Oħti qalet li l-ħut ukoll, itolbu għalija lill-Verġni Mbirka, qaltilha lil ċelejn kieku inti kont marida kont nitloba għalik hekk minn qalbi għax il-marit ma jazzardax jitlob għalih innifsu. U tniedet għal darb'oħra u qalet kemm huwa weħtieġ li nitolbu għall-agonizzanti kieku taf. ċelin tajt, jien smaj dan il-klim kollu u l-biċċa l-kbira tal-klim li ħallit miktub oħti Polin u għax rajta tniżlu kull darba illi ma ktibtux jien ukoll, konċu ta' kull ma ġara u ntqal, ħlif tal-klim li ntqal kull meta jiena kont immur il-kora s-sijat tal-uffiċċju dan il-ħin. Oħti Polin kienet tibqa' weħedha ma' oħti Teris. Hawnhekk eżis semmija qegħdin fis-27 ta' Settembru u Teris bl-akbar entużjażmu tajt, bobone tiegħi, għandi f'qalbi ħlewwa kbira għalik. Ma wara 3 ijiem, 30 ta' Settembru, tgħidilna ċelin bdieqa kbira. Illum hu l-aħħar jum tal-eżilju tal-Aziża ċkejkna Teris, dan il-jum ta' mewta wara nofsinhar, oħti Polin u jien konna ma' ġemba u l-Aziża u ċkejkna qaddisa tagħna tirtot kollha kemm hu mifnija seħħitilna sabiex ngħinuha, kienet qiegħda ssofri ħafna fil-miskoli tagħha u waqt li qiegħdet wieħed minn diraħħa fuq spollej ta' Polin u drieħ ieħor fuq spalti, baqgħet hekk bidejha miftuħa f'għamla ta' salib. F'dak il-waqt daqqu 3 u f'moħħna ġina l-ħsieb ta' Kristu fuq is-salib ma kien iġbija tiegħu, iċkejkna martri tagħna. Qalu dawn ħuta. U meta ftit jiem qabel ma mietet konna staqsejnija ta' ċelin min għad jirċievi l-aħħar ħarsa tiegħek. Kienet weġbitna il-Madre Superjura. Imma matul l-aħħar agunija tagħha, ftit minuti biss qabel ma ħadet l-aħħar nifs ta' ħajjitha, għaddejt biċċa silġ żgħira ta' ċelin fuq ix-xuftejn jaħarqu tagħha. F'dak il-ħin refet għajnejha u ħarset lejha b'mod profetiku b'ħarsa fissa u twila. Ħarsieta kienet mimlija ħlewwa u fl-istess ħin kien hemm fiha bħal espressjoni aktar milli umana li tagħmel kuraġġ u wediet qisha ridet tgħidli mur ċelin tiegħi, jiena inkun miegħek. Rid Alla jarrafa bil-ħidma twila u ta' xogħol li kont irrid inwettaq hawn fuq l-art minħabba fiha u rrid forsi permezz ta' din il-ħarsa jfarraġ lili f'dan l-eżilju tiegħi għax it-tifkira ta' dik l-aħħar ħarsa tagħha hekk mixtieqa minn kulħadd imma mogħtija lili baqgħet tirfidni f'kull jum ta' ħajti u tagħtini forza li ma tistax titfisser bil-kliem. Kompli ċelin tajt, il-komunità quddiem din ix-xena hekk ta' kobor kienet qiegħda tistenna bla ma tafx kien sejjer jiġri sewwa, iżda f'daqqa waħda l-Aziża qaddisa tagħna niżlet għajnejha biex tfittex lil Madre Superjura li kienet tarkub tiegħha ma' ġenba u ħarsieta reġgħet ħadet mill-ġdid l-espressjoni tas-sofferenza li kellha qabel. U hawn eżis semmija ċelin tispiċċa billi tgħidilna l-aħħar kelmiet li laqtuha ferm qabel ma uħta ttajret lejn is-sema. Uħta qalet din hija tassew, is-sofferenza pura, ma fiha ebda konsolazzjoni, le lanqas waħda. U mbagħad qaltilha, Madre tiegħi, niżgurak li l-kalċi huwa mimli sa xfar. Iva Alla tiegħi, daqskemm trid inti, iżda ħenna lija ħuti itolbu għalija ma niflaħx aktar, ma dan kollu jeħtieġ spiċċat nissokta insofri. U għawd il-qaddisa, trid tgħallem lili u lilek biex nibqgħu perseveranti sal-aħħar iva anki waqt is-sofferenza tagħna. Inkomplu nħossu lil Ġesu twajjeb tagħna ma' ġembna, jissapportjana u jenna, jistennina bil-mod immorru ħalli ngħixu miegħu fil-post li tant żmien ilu u ħejjilna fil-ġenna. Nixtieq nirringrazzja lilek li kont magħna għal dan il-programm. Il-paċi miegħek. Say
Saint Teresa of the Roses, I will come to you each night, near the altar in the chapel. I will pray by candlelight. Saint Teresa of the Roses, won't you kindly hear my prayer? Give your blessings to my sweetheart and the love that we both share.